u nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID-19. Mit-testijiet li għamilna l-bira rriżultaw li kellna 5 każijiet ġodda, għalhekk aħna issa tlajna għal 134 new cases. Tajb ngħidu li aħna qegħdin nkomplu nsaħħu l-istrateġija tagħna ta' swabbing, infatti aħna ftaħna wkoll ċentru ieħor issa għaw Malta u ċentru ieħor Għawdex biex hekk issa għandna 3 ċentri fejn qegħdin nagħmlu t-testijiet u dawk in-nies li jkollhom is-sintomi u jirreferu lilna permezz tal-helpline jew inkella mit-tobba tal-familja hemmhekk aħna nkun nistgħu nagħmluhom l-appuntament u jattendu għal dan iċ-ċentru fejn isir l-swabbing u mbagħad nkun nistgħu naraw ir-riżultati u minn hemmhekk nibdew ukoll f'dawk il-każijiet pożittivi b'iżolazzjoni, contact tracing u anke kwarantina fejn ikun hemm bżonn. Tajb ngħidu li ma kellna l-ebda mwiet, dak il-persuna ta' 61 sena għadu qiegħed jinżamm l-ITU u qed iħossu aħjar. Allura hemmhekk qegħdin inkomplu insegwu l-kundizzjoni medika tiegħu ħalli bekk kemm jista' jkun naraw li dejjem jibqa' jaqleb għall-aħjar. Tajb ngħidu li minn dawn il-5 każijiet li kellna ġodda għandna 3 minnhom li kienu relatata ma' safar, ġifri hemmhekk għadna qegħdin naraw il-każijiet li kienu sifru qabel u għandna 2 każijiet oħra li huma ta' trasmissjoni lokali. Minn dawk li is-safar tagħha f'Ċipru u rritornat lura lejn Malta fit-19 ta' Marzu. Bdiet bis-sintomi fl-20 ta' Marzu bi griżmeja juġa, sola u tuħ ta' nifs. Aħna bħalissa għaddejjin bil-contact tracing ta' fuq il-post tax-xogħol ta' din il-persuna. Kellna każ ieħor ta' kundizzjoni relatata ma' safar fejn kellna mara Maltija ta' 60 sena li ġiet lura ġielu raġel ġew lura mill-Ingilterra fit-13 ta' Marzu flimkien mal-familja tiegħu u dan kien każ li kien relatat ma' każ ieħor li kien diġà notifikat qabel u allura hekk aħna għandna cluster ta' 3 persuni. Dawn kienu kollha qegħdin f'kwarantina u anke dan il-persuna u propju beda bis-sintomi fis-16 ta' Marzu bil-sola u ġieħ ta' ras. U allura hekk dan huwa cluster relatat ma' safar lejn l-Ingilterra. Għanna mara oħra Maltija ta' 60 sena li dinja healthcare worker, però ma kienieċ qiegħda fuq il-post tax-xogħol meta kienet bis-sintomi. Din ġiet lura mill-Ingilterra fl-20 ta' Marzu u iddaħlet l-isptar minħabba kondizzjoni medika oħra, hemmhekk għamlula test mill-ewwel peress li kienet ġejja minn barra u r-riżulta negattiv, però mbagħad ma' żmien irriżultaw ċertu sintomi, allura ġejna għamilniela test il-bieraħ u propju ħareġ pożittiv. Allura dan huwa każ li huwa relatat ma' safar barra u li hu tajjeb ukoll li peress li din kienet imsifra qabel mill-ewwel dil persuna nżammet f'iżolazzjoni f'Mater Dei ħalli hekk dan il-każ ikun contained. U allura wkoll aħna għandna il-contact tracing tal-familja tagħha li dawn kienu magħha barra imma kienu diġà qegħdin f'kwarantina. Għandna iż-żewġ każijiet ta' local transmission fejn għandna raġel Malti ta' 23 sena li dan kien fil-familja ta' każ ieħor li kien diġà ħareġ pożittiv li ma kienx relatat ma' l-ebda travel history. Ġifi dan huwa każ ta' cluster ta' 2 minn nies li huwa relatat ma' local transmission. U dan persuna beda bis-sintomi fl-20 ta' Marzu u kellu id-deni nasal congestion u allura hemmhekk issa dan il-cluster ta' 2 cases huwa wieħed minn dawk il-cases li żidna mal-local transmission. Għanna mara Maltija ta' 26 sena li wkoll ma kellha l-ebda safar u din bdiet bis-sintomi ta' uġeħ ta' ras griżmeja juġawa u sola fl-20 ta' Marzu. Dil persuna kienet fuq il-post tax-xogħol allura aħna qegħdin nagħmlu contact tracing tal-nies fuq il-post tax-xogħol u nagħmlu risk assessment ħan naraw kemm kien hemm risk exposure lil dawn il-persuni u anke contact tracing tal-familja li kien hemm persuna oħra biss. Bekk allura aħna dawn il-każijiet issa għandna 134 każ. L-swabbing strategy tagħna tibqa' għaddejja propju aħna għamilna
4,230 swabs bħalissa u issa il-fatt li aħna żidna l-kapaċità tagħna li nistgħu nagħmlu iktar swabs għaliex ftaħna propju żewġ ċentri oħra, allura aħna din l-istrateġija qegħdin inkomplu nsaħħuha u allura iżjed ma ħanfittxu iżjed ħansibu u nafu wkoll li forsi llum vera rajna 5 każijiet, però dix-xejra hija xi ħaġa li qegħdin issa nidrawha li jkollna sitwazzjonijiet u ġranet fejn ikollna ftit każijiet, ikollna iktar każijiet ġranet oħra, aħna nħarsu lejn il-firxa ta' każijiet li qed ikollna u anke dak in-numru ta' każijiet li bil-mod il-mod dejjem iktar tilgħin il fuq. Hija xi ħaġa li nistennewha, hija xi ħaġa wkoll li rajnija f'pajjiżi oħrajn u aħna qegħdin naħdmu bil-mezzi ta' containment li qegħdin nagħmlu biex kemm jista' jkun din is-sitwazzjoni il-graf tagħna n-numru ta' każijiet inżammuha kemm jista' jkun baxxa imma ħalli tieħu ftit iktar ħin, però hemmhekk nafu li aħna ikollna inqas firxa u anke s-sistemi tas-saħħa tagħna jkun jistgħu jaqblu mad-domanda li qed ikun hemm. Grazzi. Nafu li Taljan li qed iġibu l-merkanzija jidher tru il-Grimaldi u l-Katamaran mhux qed jibqgħu confined fit-trakkijiet u l-bannijiet tagħhom ġifieri qed jidħaltu qed joħorġu man-nies. Waqt li l-Maltin li jġibu l-merkanzija għandhom erja tagħhom fejn ikunu iżolati, mhux suppost qed ikunu kwarantina dawn u se jsir minnhom jekk le. Kull persuna li jiġi minn barra, jekk hux b'xogħol tajjeb jew inkella huwa repatriated għaliex ikun residenti Malta jew inkella jkun Malti, l-obbligu u l-liġi tal-kwarantina totta l kulħadd. Infatti, dawk in-nies li jkunu qegħdin jiġu bħala drivers fuq diversi vapuri li qed jiġu Malta minħabba li aħna għandna il-merkanzija li importanti li tibqa' tidħol, dawk ukoll jaqgħu taħt l-obbligu tal-kwarantina waqt li huma qegħdin hawn Malta. U hemmhekk aħna qed nagħmlu diversi ispezzjonijiet bħalma qegħdin taraw ukoll in-numru qegħdin jitħabbru wkoll fejn persuna li jinstab li mhux qiegħed f'kwarantina hemmhekk ukoll ukollu l-multa li tapplika. Importanti nifhmu li f'dawn id-drivers ikunu biss rilaxxati li joħorġu mill-kwarantina jkun ma ħajkunu qegħdin jirritornaw lura bħal kwalinkwa nies oħrajn bħal turisti li diġà għandna u Malta wkoll meta jkunu ħajjitilqu barra minn Malta anke ma jkunx għadda il-perjodu kollu tal-kwarantina dawn jitħallew joħorġu biss ħalli mill-dar tagħhom ta' residenza jistgħu jmorru jew lejn il-port jew inkella lejn l-ajruport. Ta' swabs li jittieħdu? Iva, aħna qegħdin issa pers li għandna aktar ċentri, hemmhekk aħna għandna iktar kapaċità tal-li nagħmlu wkoll iktar swabbing allura u għandna wkoll qed insaħħu wkoll il-kapaċità fil-laboratorju tagħna. Din swabbing strategy li inti tiftaħ kemm tista' hija waħda mill-miżuri fil-containment phase ta' ħafna pajjiżi oħrajn u infatti meta tqabbel per capita aħna tielet l-iktar pajjiż li sa issa għamilna swabs u dik hija l-aħjar miżura li inti tista' tagħmel bil-containment strategy. Ma jimpurtax rigward nies li qed ikunu iżolati d-dar minħabba li għandhom il-virus, ġifieri semmejna li hemm xi 83 persuna. Ħafna nies isaqsu hija ħaġa normali li jibqgħu id-dar, forsi għandhom familjari fil-flats magħhom. Is it healthy, is it safe? Meta jkollna każ pożittiv aħna nagħmlu l-assessment tagħna. L-assessment ħajkun l-ewwel nett fuq il-qagħda kritika tal-persuna. Jekk inti għandek sitwazzjoni li dan il-persuna klinikament għandu bżonn jidħol l-isptar, dan ħajidħol l-isptar. Dik hija l-ewwel analiżi li ssir tal-persuna. Imbagħad naraw kemm il-persuna huwa kooperattiv, jekk inti għandek persuna li kooperattiv inti tara hemmhekk li iżjed tista' tafda li jkun qiegħed fid-dar. Xorta jkun hemm l-ispetturi li qegħdin iduru u xorta hemm il-liġi li tapplika ta' ukoll multa ta' 10,000 ta' kull darba dal-persuna ma jinstabx fir-residenza tiegħu. Però wkoll aħna naraw is-sitwazzjoni tad-dar. Jekk ikun hemm persuni li pereżempju jkunu anzjani fid-dar jew inkella jkollhom sitwazzjoni ta' kundizzjoni medika ta' li jkunu pereżempju immunocompromised, ġifieri l-stat tal-immune system tagħhom ikun baxx ħafna lura għandhom iktar ċans li qabadhom dan il-virus, hemmhekk aħna nażlu jekk dak il-persuna ma jistax joħroġ mid-dar, nażlu li nżommuh ukoll l-isptar jew inkella fil-faċilità l-oħra li għandna. Barra minn hekk ukoll aħna għandna linji gwida ta' x'għandhom jagħmlu l-persuni meta jkunu qegħdin iżolati fid-dar tagħhom. U hemmhekk aħna kuna qegħdin ngħinuhom ukoll kif huma inaqsu ċ-ċans li jistgħu jgħadduh lill-kumplament tan-nies li qegħdin jgħixu fl-istess dar.
mill-queries fuq Facebook dwar każijiet ta' mara li tkun ħatwellet is-sem tar-raġel tal-missier fil-każ, fis-sens li għalmenu dak li għaddej fuq Facebook jgħat jingħad illi jekk il-twelid ikun ħajsir b'mod naturali, ir-raġel jista' jidħol għall-proċess kollu, jekk il-twelid tkun ħajsir ċesarja, ir-raġel ma jistax jidħol ħalif għal xi ħin qasir l-ewwel parti jekk nisir żball, u mbagħad insomma jidħol jara wara. Jekk hux vera jew le din, ġi parti minn dawn il-miżuri ħabba l-Covid. U jekk hu vera, x'inhi d-differenza? Dik question number 1. Question number 2, qed nifhem li għadha fis-seħħ id-deċiżjoni li ma jistgħux isiru attivitajiet pubbliċi tal-ebda forma barra fl-outdoors. Mela, meta inti għandek proċeduri li għaddejjin fl-isptar, aħna nagħmlu risk assessment ta' xi jkun ir-riskju li inti kollok relatives li jistgħu jattendu għal proċeduri. U għabbażi ta' dak ir-risk assessment aħna noħondru l-linji gwida lil persuni anka għabbażi ta' sitwazzjoni tal-Covid hawn Malta. Fuq il-mass gatherings, palma tafu aħna konna diġà ħriġna li ma jsirux mass gatherings ta' ċertu numri barra fl-arja u anka ta' ċertu gatherings li jsiru ġewwa. Dawk għadhom jgħoddu u importanti ħafna wkoll li aħna qed nenfasizzaw biex in-nies ma jkunx hemm gatherings flimkien għaliex hemmhekk inti ma tafx ma' min tista' tiltaqa', speċjalment jekk inti jkunu nies li qegħdin jgħixu barra l-household tiegħek, allura dan huwa wieħed mill-mezzi ta' kontroll ta' firxa ta' din il-marda. ċifri għadhom jgħoddu 750,000 jew Iva, għadhom jgħoddu, issa għadhom jgħoddu. Iva. Identified from the most independent. I have the questions. So apparently China developed testing equipment that gives you a result within 15 minutes. Are you aware of this and will you be considering it? And the second question is if there are any patients that have been sent home. Mela, aħna għandna meta inti tagħmel it-test, għandek żewġ tipi ta' testijiet. Dak it-test li qegħdin nagħmlu dawk ir-riżultati li qed intikom jiena huma permezz ta' swab tajjeb li jsir u dan jinħadem magni fil-laboratorju ta' PCR. Jiġifieri inti b'dawn it-test taqbad partiċelli żgħar mill-mikrobu. Issa, dak irid ikollok is-sintomi ġeneralment jew inkella jkunu fil-bidu ħafna u il-persuna hemmhekk irid ikollok numru ta' viruses fil-gerżuma biex inti tkun tista' taqbadhom. Dak huwa t-test li qegħdin nagħmlu aħna. Hemm testijiet oħra li jaqbdu l-immunità tal-persuna li dawn huma aktar rapid tests li qed naqbdu. Hemmhekk inti tkun tista' taqbad persuna li kellu is-sintomi jew kellu l-marda fil-passat. Allura dak għalina ma tantx japplika għaliex aħna bħalissa rridu mezz ta' iżolazzjoni, allura rridu naqbdu n-nies immedjatament waqt li għandhom il-virus. Li jista' jgħod dak il-virus dawn it-tip ta' tests huma li inti tkun taf l-immunità tal-persuni fil-popolazzjoni tagħkom u wkoll qegħdin għandna pjan ta' strateġija wkoll x'nagħmlu wkoll b'dan it-test biex naraw l-immunità tal-popolazzjoni tagħna. Palma nafu aħna jkollna pazjenti li meta nagħmluhom l-assessment hemm minnhom li nżommuhom mill-ewwel id-dar, hemm minnhom li jiddaħlu fl-infectious diseases unit u oħrajn li jindaħlu fil-faċilità privata oħra li għandna. Dawn hemmhekk għandek il-persuni li meta jgħaddilhom is-sintomi mbagħad jintbagħtu d-dar u kollha mbagħad jibqgħu jiġu segwiti. Kien xem testijiet pozittivi fil-privat u forsi kien xem xi każijiet in elderly homes. U t-tieni mistoqsija hija kemm hemm nies l-isptar, kemm hemm nies jinżammu l-isptar. Mill-aħħar mistoqsija bħalissa għandna persuni li qegħdin jinżammu l-isptar għandna 14 li qegħdin l-infectious disease unit, għandna 18 li qegħdin fil-faċilità privata u għandna wieħed li qiegħed l-ITU. L-oħrajn kollha qegħdin jinżammu d-dar. Iva hemm testijiet li huma għaddejjin kif ukoll mill-privat li hija xi ħaġa li aħna wkoll inħeġġuha għaliex dan ħajkun ta' għajnuna u hemm kooperazzjoni bejnietna. Kellna diġà test wieħed qabel li kien ħareġ li kien pożittiv mill-privat u aħna hemmhekk konna ħdimna fil-qrib mal-privat anke rġejna rrepetejnieh aħna wkoll u dal-persuna kien wieħed minn dawn il-każijiet li kont ikkonfermajtilkom. Fid-djar tal-anzjani ma kellniex li kellna każijiet li huma konfermati.
Tista' taġġornana dwar x'inhi ta' tagħmir għodot li mistennijin tuża fil-futur qarib u semmew is-self-test. Daka ser isiru self-test fl-immedjat? Ma minna memx self-testing, tajjeb bħalma spiegajt it-test isir biswab li jsir mill-healthcare professional, tajjeb, dawn is-swabs qegħdin isiru jew f'wieħed minn dawn it-tlet ċentri ta' swabbings li għandna. Għandek ukoll imma fiċ-ċentri tas-saħħa fejn it-tobba jekk ikun hemm każ li huwa suspettat hemmhekk jagħmlu t-testijiet ukoll u anke jekk inkollok persuni li jidħlu fl-emerġenza wkoll isirulhom is-swabbing hemmhekk, barra li jekk ikollok pazjenti li jkunu qegħdin ukoll f'Mater Dei jsirulhom is-swabbing hemmhekk ukoll. Barra minn hekk ukoll aħna bqajna għaddejjin bis-sentinel surveillance ta' dawk l-swabs li jkunu tieħdu mill-Isptar Mater Dei għal kwalinkwa raġuni respiratorja fejn dawk li jkunu riżultaw negattiv għal viruses oħrajn li huma relatati ma' respiratory illnesses, nerġgħu nittestjawhom ukoll għal COVID biex aħna narawx bħala sentinella jekk hemmx iżjed każijiet anka li ma jkunux relatati propjament mal-COVID. Ta' tamir mill-aspett ta' procurement. Aħna bqajna għaddejjin iva bil-procurement ta' dak kollu li jista' jkollna bżonn biex aħna nkun nistgħu nikkompettu skont is-strateġija li għandna. Tista' tikkwantifika? Hemm diversi numri ta' procurement ta' diversi affarijiet li nkollu għaddejjin. Għal-fatt li dawk il-każijiet pożittivi żdiedu ma' dawk li fi u baqgħu tnejn. X'kumenta f'dan ir-rigward? U x'qed tinsaqsu wkoll bl-isptar se jkun qed jinbena. Kemm se jkun qed jammonta l-att ta' sodod disponibbli għal pazjenti infettati bil-coronavirus u kif se jiġu mqasma? Bħalma għedna diġà il-testijiet li nagħmlu biex jkun naraw jekk ikunu xfiqu jew le. Bħalma spjegajt dawn iridu jsiru żewġ testijiet wara xulxin sassa għandna tnejn, però dan jiddependi ħafna fuq diversi fatturi tal-individwu nnifsu. Bħala naħa l-oħra fuq is-sodot aħna qegħdin nibqgħu dejjem insaħħu n-numru ta' sodot li għandna available skont il-kapaċità li nifilħu għaliha wkoll u dawn ħajkunu kemm sodot ta' admissions normali u kif ukoll ta' ITU. Thank you. Grazzi ħafna.